Lura minn kamp ta' taħriġ u preparazzjoni fisqallija, it-tim nazzjonali Malti tal-water polo għaddej bl-aħħar fażi ta' preparazzjoni flimkien mal-coach tat-tim nazzjonali Carlizzo u l-assistent Anthony Farrugia. Tmiem il-ġimgħa huwa importanti għat-tim nazzjonali tal-water polo hekk kif jilgħab fi grupp ta' kwalifikazzjoni illi jista' jwassal illi Malta għal fażi finali tal-Kampjonat tal-Ewropa tkun preżenti għat-tielet darba konsekuttiva. L-avversarji huma ir-Rumanija u l-Portugal b'żewġ nazzjonijiet jikkwalifikaw sabiex imbagħad f'Jannar illi ġej jilagħbu mal-krema tal-Ewropa f'Budapest. Il-Koċ nazzjonali Carlizzo huwa konxju li t-tim Malti għandu il-pressjoni iżda fl-istess ħin fiduċjuż illi jista' jikseb riżultat pożittiv. Għandna l-pressure li rridu ngħaddu. Għamilna preparazzjoni tajba, ġifieri jiena fiduċjuż li nhar is-Sibt ikolli the best national team, the best performance, ġifieri lesti biex quddiem il-pubbliku tagħna nagħtu sfida qawwija l-Portugiżi u nagħmlu our best biex ngħaddu. Ġifieri għandna pressure, jien għandi l-pressure, l-ASA għandha l-pressure, players għandhom il-pressure, imma nispera li din il-pressure tissarraf f'ħeġġa, f'grinta u biex nerbħu din il-logħba importanti għal pajjiżna u għall-water polo Malti wkoll. Mill-1999 ir-Rumanija dejjem kienet preżenti fil-Kampjonat tal-Ewropa bl-aħjar riżultati kun miksub fl-2006 meta temmet fir-raba' pożizzjoni. Al kontrarju, il-Portugal għadha qatt ma kwalifikat iżda fl-aħħar snin uriet progress. Malta tilab is-Sibt fil-5:30 ta' filgħaxija kontra l-Portugal u mbagħad il-ħadd fl-10 ta' filgħodu kontra ir-Rumanija. Biż-żewġ partiti jintlabu fil-pixxina nazzjonali f'Talqroq.